Fis-qarrija ministerjali l-Prim Ministru Robert Abela spjega li għall-ewwel darba minn żmien il-pandemija il-prezz taż-żejt qabeż il-$100 il-barmil u f'xi momenti laħaq $120. Spjega li dan ġara fost tensjonijiet internazzjonali u wara li prattikament ingħalaq l-Istrett ta' Hormuz. Dr. Abela qal li s-sitwazzjoni ġeopolitika qed tħalli impatt fuq l-ekonomija internazzjonali b'tnaqqis fl-isma f'diversi swieq Ewropej u Asjatiċi u tbassir li l-inflazzjoni se tiżdied. Il-Prim Ministru qal li din l-eskalazzjoni qed tħalli effetti kbar u bla preċedent. Fisser is-sitwazzjoni bħala taħraq u serja ħafna. Madankollu sostna li Malta bħala pajjiż neutrali qed kompli tappella għad-deeskalazzjoni u dialogu. Dr. Abela qal li ħidmet il-Gvern tistrieħ fuq żewġ binarji, il-ħidma għal paċi u l-ħarsien tal-familji u n-negozji. Refera għal ħidma tal-Gvern biex ġew evakwati ċittadini Maltin minn pajjiżi milquta mit-tensjoni. Għalli f'dawn il-momenti il-Gvern refa l-ispejjeż kollha brabta mal-ivvjaġġar. Dr. Abela sostna li l-Gvern jinsab iffukat biex jantiċipa u jilqa għall-impatti internazzjonali. Saħaq li f'din it-tensjoni il-Gvern qed iżomm lil Malta stabbli, sigura u b'direzzjoni ċara. Ta' assigurazzjoni li l-prezzijiet tal-petrol, tad-diesel, tal-gas u tad-dawl u tal-ilma se jibqgħu stabbli. Kif qal li malowx b'ċenteżmu wieħed f'dawn l-aħħar 6 snin. Saħaq li l-Gvern se jkompli jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija bil-qalb u ħeġġeġ lill-Ministri biex ikomplu għaddejjin bit-twettiq tal-miżuri tal-baġit. Dr. Abela temm jgħid li f'mumenti ta' inċertezza dinija il-pajjiż għandu bżonn tmexxija soda għax qal li l-politika mhix dwar il-biża' iżda li tingħata ċertezza lin-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li mhux se juża l-kriżijiet internazzjonali biex tinħoloq diviżjoni fil-pajjiż. Qal li l-Partit Nazzjonalista lest li joffri lid tal-ħbiberija biex f'mumenti bħal dawn jitħares biss l-interess nazzjonali. Dr. Borg qal li dak kollu li qed naraw fil-Vant Nofsani qed juri b'mod mill-aktar ċar kif din is-sitwazzjoni fir-reġjun tista' teskala malajr u kemm pajjiż żgħir bħal Malta jista' jiġi affettwat direttament minn avvenimenti internazzjonali. Bekk qal li quddiem avvenimenti bħal dawn Malta ma tistax tħares biss lejn il-konflitti minn perspettiva konsulari. Kompla li f'mumenti bħal dawn il-priorità tibqa' is-sigurtà taċ-ċittadini kollha. Sostna li l-Oppożizzjoni taqbel ma' sussidju fuq il-kontijiet tal-enerġija u ta' garanzija li jżommu hekk jekk ikun fil-Gvern. Qal li l-aqal tal-Gvern irid jidher meta dan jippjana għal dak li jista' jinqalaq fil-futur. Għal daqstant fakkar fil-mozzjoni li ressa il-Partit Nazzjonalista biex jitwaqqaf fond nazzjonali li jilqa' għall-ispejjeż addizzjonali ta' tbaħħir tal-importaturi.